Prattikament konferma dritt minħall il-Ministru tal-Edukazzjoni li l-Gvern ma konsultax mal-unions tal-allima qabel il-budget u li l-uniku okkażjoni li kellhom biex jitkellmu r-rappreżentanti tal-edukaturi kienet fil-laqa għal pubbliku ġenerali. L-unions jiġu mitkellma u konsultazzjonijiet pubbliċi fuq il-budget kien hemm. Issa jekk dak li jkun ma jattendix dik hija kwestjoni tiegħu. Imma laqat pubbliċi kien hemm. Tajt li ma attendewx l-MUT għal-laqat. Ma nafx għamlin qed ngħidlek li laqat. Le. Net News kien qed jistaqsi lil Justin Caruana bħala Ministru responsabbli mill-qasam tal-edukazzjoni għaliex il-Gvern qed jibqa' jitfa' l-edukazzjoni fl-aħħar skaluna u jonqos milli jindirizza l-problemi akuti f'dan is-settur. Iżda l-Ministru tant ma kienitx involuta f'diskussjonijiet mal-unions dwar il-budget tal-edukazzjoni li batitna nistaqsu lilhom. Saqsi lilhom. Inti kont hemm qed nassumi nispera? Jiena m'iniex il-Ministru tal-Finanzi, Inti il-Ministru tal-Edukazzjoni. jiena attendejt fejn kont mistiedna. Il-kritika dwar il-budget tal-edukazzjoni ġejja mill-istess unions li jirrappreżentaw lill-edukaturi f'dan il-qasam u li ddeskrivew dan il-budget bħala wieħed bla viżjoni għall-futur li ma jinċentivax li żgħażagħ jidħlu għal karriera fl-edukazzjoni, li ma jagħtix l-għodda meħtieġa biex verament ikun hemm titjib, li ma jindirizzax innuqas kbir ta' edukaturi u li ma jinċentivax lanqas lil min diġà huwa edukatur biex jibqa' jaħdem f'dan il-qasam. B'kuntrast, Gvern ġdid nazzjonalista kommess li jsaħħaħ il-pagi tal-allima. Intant, il-Ministru tal-Edukazzjoni spiċċat tammetti ma' Net News illi dan il-budget lanqas lilha stess ma niżel tajjeb. Il-budget huwa ċar tista' taqrah bħalma jaqrah kulħadd hemm iswed fuq l-abjad. Ma l-unions raw ukoll għaddew il-kummenti tagħhom x'daw xejn huma kuntenti daw qed jgħidulek ma għamiltu xejn. Alla ħares ikunu kuntentina l-ewwel waħda. Kemm il-Malta Union of Teachers kif ukoll il-Union of Professional Educators kienu konsistenti fil-kritika tagħhom dwar dan il-budget bħala wieħed li jonqos li ħares fit-tul fil-qasam edukattiv u li minn barra retorika politika vojta ma fihx wisq aktar għall-allima. U issa anke l-Ministru qed tammetti li dan il-budget ma jallokax biżżejjed flus għal dan is-settur.